Huma bosta dawk li jippreferu li jaċċessaw il-kontijiet marbuta mat-telefonija, televiżjoni u l-internet b'mod elettroniku mingħajr il-bżonn li jirċievu l-kont bil-posta. Saħansitra kumpaniji ewlenin qegħdin jippromovu dan il-metodu bilan li jipproteġu l-ambjent u jnaqsu l-ispejjeż. Tantu hekk illi f'ċertu każijiet il-konsumatur ikollu jħallas biex il-kont tiegħu jintbagħat bil-posta minflok permezz ta' email. Fid-dawl ta' dan kollu l-Awtorità Maltija tal-Komunikazzjoni resqet numru ta' proposti għal konsultazzjoni pubblika. Fosthom dik li l-konsumaturi mingħajr aċċess għall-internet ikollhom id-dritt li jirċievu l-kontijiet ġenerali tagħhom id-dar mingħajr penali żejda. L-awtorità żżid li f'każijiet ta' persuni b'kuntratt ta' servizz tat-telefonija fissa jew tal-mobile li m'għandhomx aċċess għall-internet, il-kontijiet dettaljati li fost oħrajn jinkludu l-lista tat-telefonati li saru jintbagħtu bil-posta mingħajr ebda ħlas addizzjonali. B'referenza għal dawk li ħallsu għas-servizz tat-telefonija jew tal-mobile qabel jużawh, l-Awtorità tal-Komunikazzjoni tipproponi lil konsumaturi ikollhom id-dritt ikunu jafu kif użaw is-servizz imħallas billi jżuru fera tal-kumpanija li magħha huma abbonati. Dawn il-proposti mistennija jintlaqgħu tajjeb l-aktar minn dawk li huma avvanzati fil-età u li m'għandhomx daqstant konfidenza mal-mezzi elettroniċi tal-lum. Fuq kollox jiżguraw li ħadd ma jaqa' lura fil-kontijiet minħabba nuqqas ta' aċċessibilità adekwata. Il-pubbliku u l-partijiet interessati huma mistiedna jwasslu reazzjonijiet tagħhom għal dan id-dokument ta' konsultazzjoni sa nofsinhar ta' 23 ta' Ottubru.